Iktar kmini l-ġimgħa li għaddiet dan l-istazzjon irċiva ilment minn pazjenta dwar id-dewmin biex jingħata r-riżultat ta' testijiet ta' bone density fl-isptar Mater Dei. Fejn qabel pazjenta kienet tingħata appuntament ftit tal-ġurnet wara biex jinqrala r-riżultat u jkun iffissat appuntament għat-test li jmiss tas-sena ta' wara, f'dawn l-aħħar ġimgħat il-pazjenti qed jingħataw l-appuntament biex jinqara r-riżultat diversi xhur wara li jkun sar it-test. Effettivament dan ifisser li t-test tal-bone density tmexxa lura u qed jibda jsir kull sentejn minn flok kull sena. Din l-istorja għanqlet diversi reazzjonijiet b'numru ta' semmija tal-programm News Desk li xandar fuq Radio 101 iċemplu jilmentaw li ġralhom l-istess, li jfisser li l-każ li rrapportajna l-ġimgħa li għaddiet mhux wieħed iżolat iżda jidher li din hixi prattika ġdida fl-isptar Mater Dei. Dawn huma biss uħud mill-kummenti ta' semmija li ċemplu għad il-programm News Desk ta' nhar l-erba. Attualment il-mara kienet mhux kull sena għal bone density, is-sena marret fil-5 ta' Awwissu, is-sena wara marret fl-10 ta' Awwissu. Issa biex jaqra r-riżultat għall-24 ta' April għas-sena d-diela, jiġifieri din flok l-appuntament ġej kull sena ġej awtomatikament kull sentej. Għax naturalment huma tuk id-data mbagħtu. Jiġifieri f'dan każ flok imxejn għall-qudiem morna ferm lura. Jiena nieħu il-bone density fl-Ulju, suppost wara xahar, jgħid li jgħid għandek ir-riżultat u nagħmlek appuntament għal sena oħra. Taħme tamlu l-appuntament għat 8 ta' jannar. Ma ta' jien għada gravi, ma nafx jek nkomplihom, xo nżidhom, xo naqqashom dik minnu li. Jiena waħda minnhom tal-bone density għamil kull ġimgħa l-oħra u qalt li biex immura r-riżultat fl-10 ta' Marzu għallha jbieret il-mostal, il-poliklinik, min ikollu se jagħmel da. Ħalqu tistenna taxxu l-kollha biex joħol kura. Is-sitwazzjoni tat-testijiet tal-bone density hi l-aħħar waħda minn sensiela ta' problemi li qed jaħkmu s-settur tas-saħħa pubblika. Semmija oħra l-menta dwar nuqqas ta' inhalers għall-minibati minn kundizzjonijiet respiratorji ewlenija fosthom l-azma. Jiena mbagħad bl-azma, inhaler wieħed tagħni. Inhaler wieħed meta kaqtelek nifsek tista' tmorrati il-bambin. Fil-fatt persuni oħrajn li kkun tagħtihom dan l-istazzjon qalu li sabu s-salbutamol u l-ventolin out of stock, żewġ mediċini li mingħajrhom pazjenti jistgħu jkunu esposti għal periklu. Nuqqas ieħor serju li dwaru qed jaslulna ilmenti b'mod persistenti huwa nuqqas ta' insulina li tista' tfisser ħajja u mewt għal persuni li jbagħtu mid-diabete. Sa dan it-tant dan l-istazzjon infurmat li fl-aħħar siegħa tingħataw aktar transfers fil-qasam tas-saħħa. Sorsi jitkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li persuni bi snin twal ta' esperjenza fit-tmexxija ta' wards fl-isptar Mater Dei qed jiġu ordnati b'sempliċi telefonata biex jiġbru l-affarijiet tagħhom u l-għada jirrapportaw għax-xogħol sansitra barra mill-isptar Mater Dei u fil-komunità.